Mela smajna dwar ir-rabta tagħna ma' Alla, il-ħallieq u l-Salvatur tagħna. Aċċennajna wkoll il-ħtieġa li nkunu leali lejn ħutna l-insara l-oħra u issa se nibbilanċjaw aktar billi nindirizzaw l-obbligu tagħna li nkunu melħ u dawl għad-dinja li qegħdin ngħixu. Ġifieri Ġesu ċertament mhux qed jgħidilna twarbu għalikom inqataw irtiraw ruhkom is-soċjetà, anzi qed jibgħatna biex nirbħu lis-soċjetà għalih. Allura l-impenn lejn dinja mitlufa. Jiena illum nemmen b'qalbi kollha illi l-Evanġelju mxandar u emnut jagħmel id-differenza. Jagħmel differenza f'ħajjitna, jagħmel differenza anke fil-bqija ta' amorna minn aħna nikkonvertu u nħadnu nilqgħu l-bxara tajba dwar Ġesu Kristu, l-ħajja tagħna tinbidel radikalment. Ċertament qatt ma nistgħu ngħidu li wasalna fl-ideal, però naqbdu rotta ġdida radikalment differenti minn qatt qabel il għaliex nesperjenzjaw dik il-grazzja tagħha li titrasforma. Grazzja tagħha mhux biss taħfrinna ma titrasformana, tibdilna, tagħmilna ħlejja ġodda. U allura iva jagħmel differenza, ma jagħmel differenza wkoll bejn l-infern u l-ġenna. Ma mhux biss qal biex insib il-paċi tal-kuxjenza u li nirranġa l-żwieġ tiegħi u li nsir employee tajjeb fuq il-post tax-xogħol. Imma wkoll Alla jagħtina vista li twassal sal-eternità. Għaliex l-Evanġelju huwa ntis biex isolvilna il-problema kruċjali tad-destin etern tagħna. U aħna bħal ħafna nies oħra nemmnu illi hemm ħajja wara l-mewt. Però mhux se tkun l-istess għal kulħadd. Anzi, huma kontrastanti, żewġ destini eterni, huma kontrastanti immensament, l-infern għal ħżiena, it-tajbin għal ġenna, kif infatti konna nisimgħu minn konna għadna ċkejknin. U allura aħna li irċivejna l-Evanġelju emminnieh u nħobbuh. Inħobbu dil-bxara tajba. Laxatina tama, tatina sens ta' direzzjoni, torbotna lura ma' Alla. Aħna evanġeliċi u huwa laqam sabiħ naraħ jiena, nies ġieli sejħuna protestanti, evanġeliċi naħseb jiena eżatt tolqot il-deskrizzjoni preċiża il għaliex aħna we are in love with the gospel. Aħna inħobbuh il-Vanġelu, hija l-istorja, l-isbaħ storja li qatt inkitbet u qatt tixxandar. Hija storja li tagħti tama lill-bniedem. Hija storja dwar l-aqwa personaġġ li għadder taħt il-kappa tax-xemx. L-ibn Alla li ġie u żarna ħadem fid-dwa lina biex bekk aħna nilqgħu dir-rikonċiljazzjoni u nitħabbu lura ma' Alla. Aħna evanġeliċi, però allura jridu nkunu wkoll evanġelistiċi. Hemm differenza. Wieħed se jkun evanġeliku wallu jemmen it-twemmin tal-Bibja mingħajr ma jkun evanġelistiku. Jiena ħanajt imma impossibbli tkun verament evanġeliku mingħajr ma qalbek tinfetaħ għal ħaddieħor. Il għaliex jekk jiena llum nikkonsidra li nnifsi bħala tallab u xi ħadd qalli fejn insib il-ħobs u mort u tajt il-ġuħ li kelli, kif jista' jkun jien ma ngħidx lil tallab oħra li qegħdin imutu bil-ġuħ u ngħidilhom fejn huma wkoll jistgħu jaqtaw il-ġuħ tagħhom. U allura evanġelistiċi illi inevitabilment naslu biex nkunu wkoll evanġeliċi, evanġelistiċi, rridu allura illi inwasslu dak li aħna rċevejna b'xejn, inwasslu wkoll b'xejn l-ħaddieħor. Dan jinvolvi xogħol, jinvolvi impenn u dinja propjament il-taħdita tiegħi. L-impenn tal-Kristjan lejn id-dinja mitlufa. Tajjeb? Forsi xi wħud minna min natura u jewet minnhom riservati, forsi xejn mistħija, ħobbu joqogħdu għalihom, ħobbu jitlu f'dik il-fost mingħajr joqogħdu jitħaltu ħafna man-nies. Issa bħala evanġeliċi jekk aħna rridu nilħqu d-dinja, rridu nelbuha dik il-mistħija.
Pawlu donnu kien jaf li ħajkun hemm xi wħud li ħajdu ma jiena nistħi nitkellem man-nies, m'iniex kapaċi. Għax fil-bidu tal-ittra Romani jgħid jiena ma nistħix mill-Evanġelu ta' Kristu. U jagħtina raġun ukoll għax wal qawwa tal-la salvazzjoni ta' dawk kollha li jemmnu. Mela tistħi meta inti għandek xi ħaġa li mhix adekwata, li hija substandard. Jekk inti tmur għal tieġ, tajjeb ħadd li jibes gala u inti li jibes il-flip-flop u t-t-shirt, ħadd tistħi. Għaliex? Għax m'intix up to standard. Mek aħna ħaddanna l-Evanġelju u nafu li huwa rimedju effettiv. Nafu li kif? Naf li għandi l-maħfra jiena, għandi l-paċi mal-Alla, ħajti ma għadix assurda kif kienet qabel. U allura din il-mistħija forsi naturali fina, tajjeb, irridu intajruha il għaliex għandna xi ħaġa ġenwina li kapaċi nofru lid-dinja u d-dinja ma tistax bi kritika ġusta tgħidilna x'ġejt tagħtini hawnhekk. Jiena kapaċi ngħid ġejt nagħtik rimedju divin mhux invventajtu. Huwa Alla illi ħadem il-fidwa tagħna. U jiena qiegħed ngħidlek din qed iwassallek din l-aħbar biex intu wkoll tgawdi bħalma qed ingawdi jiena. Ġifieri jekk inti riservat tajjar il-mistħija. Jekk inti tibżem il-konsegwenzi, xi wħud minnhom ukoll jibżem il-konsegwenzi għax jaqalaw lit-tikketti, għax jibdew jgħajruni, għax jagħmlu l-ħsara, għax min jaf x'jiġri jekk jiena nkun all out, tajjeb hawnhekk għandna wkoll ċertu biża'. U f'din biża' aħna rridu nafdaw fil-weda illi tagħna Ġesu Kristu. Meta ħatar lil Sawl ta' Tarsu biex kun il-mibgħut tiegħu fost il-ġnus kollha, wara li qallu fl-Atti 26 vers 18, qallu jien ħanibagħtek biex tiftilhom għajnejhom lin-nies, tiftilhom għajnejhom, iddawwarhom id-dlam għad-dawl mill-ħakma ta' Satana għal Alla, ara għaxin l-effett tal-Evanġelju kemm huwa radikali, kemm huwa qawwi. Sabiex huma jkollhom il-maħfra ta' dnubiet u wirt fost dawk li huma mqazzin bil-fidi fiha. Dan huwa x-xogħol mhux biss ta' Pawlu, tagħna lkoll, tajjeb? U Ġesu jagħti ħwieda immedjatament wara. Vera qallu illi jeħtieġ tbagħad ħafna l-ismi. Ma hekk qed jgħidlu, għalhekk ja Sultan Agrippa Pawlu qiegħed jagħti x-xhieda tiegħu quddiem das-Sultan. Qallu jiena ma bqajtx diżubbidjenti mid-dera tas-sema. Titqabel jgħidlu l-Ġesu wedu illi neħilsek mill-poplu u mill-ġentili li għandhom issa nibgħatek. Pawlu sofra ħafna ħabsijiet u persekuzzjonijiet u affarijiet li aħna nitgerxu minnhom. Però temnuni jekk ngħidilkom li Pawlu ma mietx martri ġurnata qabel jew ġurnata wara ma Alla ippredetermina li kellu jmut. David infatti jgħid lil Alla jgħidlu qabel ma twelid, inti kont diġà taf il-jiem iddestinati għalija. Mela x'inhi dil-biża' li żżommna lura milli nkunu impenjati fix-xandi tal-Evanġelju hija biża' banali. Hija biża' Ġesu l-aktar qal tibżgħux minn dawk li jistgħu joqtlu l-ġisem imma mbagħad ma għandhom xejn jistgħu iżjed. Ngħidulkom jien minn għandkom tibżgħu. Minn dak li għandu s-seta li waddab fl-infern. Iva ngħidulkom tibżgħu minnu. Mbagħad ikompli ftit wara, ikompli jgħid kull min mela jistqarrni quddiem il-bnedmin, il-dan ukoll nistqarru quddiem missier fis-smewt. Imma min jiġħadni quddiem il-bnedmin lilu wkoll niġħad quddiem missier li huwa fis-smewt. Tiġħdu mhux bil-fors direttament bħalma għamel Pietru jgħid u tajt jien ma nafux, ma tiġlu wkoll bis-silenzju tiegħek. Bis-silenzju tiegħek kapaċi tiġħad lil Ġesu Kristu. Hawnhekk mela naħseb qegħdin tindunaw li għandna sfida illi ħafna minna forsi ninsabu daqsxejn kajmana, daqsxejn birda, is-setiljati fil-Knisja, forsi jirnexxina mmorru l-Knisja regolarment, forsi wkoll naqraw u nitolbu kuljum regolarment, però inkwantu il-relazzjoni tagħna mad-dinja biex nirbħuha għal Kristu, hawnhekk forsi ninsabu daqsxejn delinkwenti. Ninsabu daqsxejn illi maħniex qegħdin nagħtu l-aħjar tagħna. Maħniex qegħdin nagħtu l-aħjar tagħna. Pawlu qal jiena ma kontx diżubbidjenti għal viżjoni tas-sema. Ġesu meta dejlu mis-sema u konvinċih li huwa il-mislub irxu xtat imqajm minn belli mwiet u eżaltat fl-osma mwiet u bagħtu biex ixandar li Ġesu.
Pawlu qal jien ma kontx diżobbedjenti. L-implikazzjoni hi li hemm xi wħud li huma diżobbedjenti. Illi jafu x'inhu d-dmir tagħhom u forsi għadhom ma bbastawx illi jitlu fil-responsabilità ġdida tagħhom. Għaliex dak li aħna rċevejna b'xejn jeħtieġ ukoll ngħadduh b'xejn lil ħadd ieħor, ma tistax tkun mod ieħor. Xi se jqanqalna biex aħna naqbdu u b'ritmu tajjeb nilħu lin-nies ta' madwarna. Poplu ta' ftit inqas minn 500,000 ruħ għandek isa belt kbira tal-Ingilterra. Il-vantaġġ huwa li fuq blata ċkejkna għandna viżibilju ta' nies u vantaġġ ieħor li hemm nies minn kull parti tad-dinja qed jiġu Malta. Flok ma mmorru aħna missjonarji qed jiġu huma biex sempliċement kemm ngħaddulhom l-Vanġelu, issa x'qegħdin maħalqna. Qegħdin magħna. Alla qed jagħtina qed jiftinna l-bibien beħ, opportunitajiet bla limiti. U għadna forsi daqsxejn niltaqgħu fil-kumitati u naw x'ħan nagħmlu, x'naw x'ħan pjanaw u azzjoni m'hemmx. Ma x'jista' jqanqalna ġanat x'inhu dak il-motiv, dak ir-raġuni li timbuttana l qudiem biex attwalment inxandar l-Vanġelu biex naqsmu ħadd ieħor. Nagħtikom motiv wieħed straordinarju. Wieħed li ħajkolli nuża f'tliet partijiet. Għandu importani min nies ta' madwar il għaliex esperjenzjajt l-imħabba tal-missier. Pawlu jgħid illi l-imħabba tal hija msawba fi qlubna, Alla mhux rax qatri ta' mħabba tiegħu fuqna. U bil-kemm hija msawba fi qlubna permezz tal-Ispiritu Sant mod il jiena. Dik l waħda. Għandek motiv hawnhekk qawwi li jekk inti ta' bilħaq esperjenzaj, di mhix teorija issa, ma tafa f'ħajtek. Illi int il-maħbub tal-Alla l-missier. Alla li għarfek minn qabel it-tissis tad-dinja, fi żmien sejjaħlek, tak ħajja ġdida, dik il-mħabba tal-Alla l-missier. Ġwanni l-Apostlu anke fix-xuħitu kien meraviljat din il-mħabba li esperjenzja. Araw bliema mħabba ħabna l-missier, bliema mħabba xerret fuqna l-missier li biex nisteħu li talla. U tassebek aħna. Tassebek aħna. U għalkemm id-dinja ma tarafniex, Alla jafna bisimna. Alla kiteb ismijietna fuq il-ktieb tal-ħajja. L-imħabba tal-Alla. Jekk ma ċaqalqek ġdin illi inti rċevejta u hija mħabba infinita, mhijiex għalik biss. Għallek ħabb id-dinja. Waslet għandi biex tasal ukoll għal ħadd ieħor f'din deret l-imħabba jidna Ġwanni. Mhux għax aħna ħabbejna l-Alla, ma għax hu ħabna, hu li ħal inizjattiva u bagħat libnu biex ikun il-mezz tal-maħfra għal dubietna. Maħbubin jekk Alla ħabna daqshekk ieħor għandna wkoll ngħaddu din l-imħabba l ħadd ieħor. Dik l-ewwel waħda, l-imħabba tal-Alla l-missier. Għandu jkoll jimportak il għaliex minħabba l-mandat li rċivejt. Jekk inti Kristjan u tisejħ b'isem ta' Kristu, għandek mandat, għandek ordni, għandek kummissjoni. X'inhi kummissjoni? Għandek artist, pittur, tajjeb, u jkun wieħed sinjur u jgħidlu nixtieqek tagħmel ritratt ta' Marti, portrait, tajjeb, dak naħna ngħidu l-artist irċieva kummissjoni. Għandu xahar jaħdem fuq it-tila biex jipproduċi din il-pittura għal dan il-benestant. Tajjeb, dik il-kummissjoni xahar u għaddiet lesta. Il-kummissjoni li tagħna Ġesu ilu li tajna 2000 sena u għadna ma wettaqnijiex, għalhekk insejħula kummissjoni kbira. Kummissjoni kbira illi tidher kważi impossibbli, mhijiex impossibbli però. Hija missjoni tremenda, Ġesu qal bħal mal-missier bat lili, hekk issa jien nibatilkom. Ma tistax tkun mod ieħor. Ġesu ġie wettaq il-fidwa, dil-fidwa issa qed ħallija f'idejna biex aħna ngħaddu għal ħadd ieħor. Morru fid-dinja kollha x'għandu l-Vanġelu l-kull maħluq. Il-Knisja hija l-unika organizzazzjoni fid-dinja li ma teżistix għalija nfisha. Jekk għandek il-klabb tal-ħamiem, minnu dilettant tal-ħamiem, imur hemmhekk jingħalaq ma' ħbiebu li jħobbu l-ħamiem bħalu ma jimpurtomx mid-dinja. Dak huwa klabb esklusiv għalihom biss. Min ħobb il-bolli, min ħobb il-tissjir, min ħobb l-awm, hemm dar klabbijiet kollha differenti. Il-Knisja hija organizzazzjoni vera.
ma' organizzazzjoni li teżisti għal ħadd ieħor, għal dak li għadhom barra biex jitluma wkoll ġewwa. Din mentalità rridu naħsbu. Għandu importanti wkoll li għaliex il-mandat li Ġesu Kristu tagħna kapaċi jitwettaq bl-enerġija li jagħtina l-Ispiritu Santu. Li kieku Ġesu ħalli fidejna bil-ħila umana tagħna u bil-riżorsi tagħna ma naslux. Impossibbli. Hija xi ħaġa assurda ilħu d-dinja kollha. Ġesu tkellem l-ewwel darba ma' ftit nies. Ma' ftit nies. Tajjeb, u dawn immultiplikaw, irraġgħu multiplikaw u għadda għaddejja. Ma bl-Ispiritu Santu li għammar fina, Ġesu jgħidilna kapaċi nagħmlu għad il-ħaġa. Kapaċi li waslu l-bxara tajba l-ħadd ieħor. Intom tkunu xut tiegħi f'Ġerusalemm, fil-Ludija, fis-Samarija, satru fl-art. L-Vanġelu għadu jidwi. Ġesu wasal Malta, għana pratikament pionieri fil-ġenerazzjoni tagħna li bdiet il-Knisja Evanġelika. Malta pajjiżna, il-pajjiż Għażiż tagħna kien mirdum u għadu taħt abda superstizzjonijiet u idolatriji. Illum biex tkompli tarraq il-ħaġa materializmu sfrenat, sekolarizmu, l-ateizmu sar moda. Għandna biċċa xogħol. Però bl-Ispiritu Santu kapaċi nagħmluha. Ġesu qal stennew fil-belt ta' Ġerusalem qabel sakemm titlibsu b'qawwa mill-għoli. Iva meta mbagħad imlibsin bil-qawwa tal-Ispiritu Santu kapaċi illi noħorġu. Allura il-motiv li jiena qiegħed nissuġġerilkom huwa motiv trinitarjan. Motiv minn Alla il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Illi Alla wieħed qiegħed peress li hija fin-natura tiegħu illi jbierek il-bniedem. Hija fin-natura tiegħu illi jħobb lill-bniedem. Hija fin-natura tiegħu illi jrid illi l-bniedem jitbierek bil-komunjoni bil-biberija miegħu u jgawdi lil Alla. Dan huwa l-motiv bibliku meta nibdew ndaħlu raġunijiet oħra, nasab jiena mmorru l-baħar. Aħna għandna x'naqsmu mal-Alla huwa Alla li qed jgħidilna intom ħaddiema flimkien miegħi. Ħaddiema flimkien miegħi. Waħda mill-biografiji l-aktar li ħallit impatt fija kont għadni żagħżugħ ta' C.T. Studd. C.T. Studd kien baseball player Ingliż li faċilment se tagħmel karriera brillanti fil-baseball. Kien super professjonali. Kien wieħed mill-aqwa players Ingliżi tal-baseball. Però dan għażel il-missjonarju fil-Kongo tal-Afrika. Fil-qalba sewdenija tal-Afrika fejn il-Kristjaneżmu kien għadu qasbis beda jippenetra. U mara hemmhekk qatt ħajtu hemmhekk. Ma dawn il-nativi ixandrhom il-Vanġelu li jgħallimhom jirbaħ in-nies għal Kristu. Fl-ħadd ħajtu qal la darba Ġesu Kristu u Alla. Isemgħu tajbi, la darba Ġesu Kristu u Alla u miet għalija m'hemm ebda sakrifiċċju kbir biżżejjed għalija biex nagħmel għalih. Tablu miegħi? Huwa hija raġunament, hija loġika perfetta. Jekk ta' bilħaq nemnu li Ġesu ta' Nazaret huwa Alla l-infinit, Alla l-etern, il-maħabba fina sar bniedem, taba bis-salib, miet u għar xuxtat. Allura x'sakrifiċċju kbir jista' jkun hemm għalija biex nagħmel għalih. Il-paragun huwa m'hemmx paragun. M'hemmx paragun. Alla tagħna nnifsu. Jien ħanatih jien xien trab. U qasin tiegħi nnifsi. Allura nibdew nirrealizzaw hawnhekk illi hemm bżonn nippreparaw ruħna. Xi wħud minna forsi qegħdin jevanġelizzaw u għandhom qalb għall-evanġeliżmu jixtiequ illi u iva huwa l-ferħ tagħhom li jaqsmu l-bxara tajba ma' ħadd ieħor, forsi xi wħud minna għadna qasdejna. U ninsabu mtaqlin fil-kuxjenza tagħna għax nafu x'suppost nagħmlu ħaniex nagħmluh. U allura rridu nippreparaw ruħna f'diversi oqsma. Rridu nitħejjew. Mhix xi ħaġa li tibda tagħmilha millum għall-għada mingħajr ma tafx suppost tgħid, kif u sabaħ u dalam. Jien ħassuġġerixxi 4 oqsma jekk irridu li l-outreach, l-evanġeliżmu tagħna jkun holistiku, ikun tajjeb, ikun bilanċjat. Ikun tip ta' evanġeliżmu li joġob il-Alla.
L-għonet irrid nkun kompetenti fiżikament. Ħansemmikom 4, ħanibdew mill-iżed baxxa u nibdew tellejn il fuq. Ma kull waħda li nsemmi hija iżed importanti. Din hija fil-qiegħnet, fiżikament. Nixtieqkom tħossu ġismkom. Ħossu daqsxejn. Kulħadd għandu ġisem. Dak li qed tħossu huwa ġismek, mhux ġisem ħadd ieħor. U għatijek, Alla tawlek, x'qed tagħmel bih. Pawlu jgħid, nitlobkom għal ħnina Alla, ġifi fġieħ il-ħnina li intom riċevejtu għand Alla, li toffru il-ġisimkom. Dik hija the least common multiple. Toffru ġisimkom bħala sakrifiċċju ħaj. L-evanġeliżmu jinvolvi l-fatt li inti toħroġ mid-kumdita tad-dar, tistart il-karozza, tmur fraħal jew belt, tqassam it-tracks iltaqa' man-nies. Kif ħatamilha? Milli tibqa' d-dar fis-salott titlob le. B'ġismek. B'ġismek. Hija xi ħaġa tant bażika qed nara persuna hawnhekk li bħalissa qed taqassam ħal-qormi. Ilu se ħal-qormi wara ħal kbir immens. U qed jagħmlu waħdu. Qed iqassam it-tracts, imur bil-borża kull darba, iqassam it-tracts, jidħol fit-toroq. Kull darba jgħidli nintilef. Vast. Dan huwa l-evanġeliżmu, illi inti trid tmur. Morru fid-dinja kollha, morru. U tibda tmur iva fil-viċinanzi tiegħek. Fiżikament, x'tagħmel ġismek, Alla se jtolbok kont tiegħu. Aħna nafu li l-kol kemm aħna qed nidru t-Tribunal ta' Kristu biex nirċievu r-rikompensa, nirċievu l-premju skont ma kull wieħed għamel f'ġismu. Sew tajjeb kif ukoll ħażin. Mela hekk b'ġismek inti bqajt għażin u bqajt tara soap operas id-dar meta tant kellek ħin waqqas iddedikajt imqarsija. Kultant ħadd biex il-maħfra li inti għaraft fil-Kristu tajt il-ħadd ieħor bija. Fiżikament. Fiżikament naraw l-atti tal-apostli il-moviment x'kienu jagħmlu, x'kellhom, x'equipment kellhom, ma kellhomx stazzjonijiet tar-radju, ma kellhomx stazzjonijiet tat-televiżjon, ma kellhomx internet, ma kellhomx xejn. Xejn ma kellhom, xejn, x'kellhom? Parsa għajn u l-sin. Għaliex? Għax morru tuża s-saqajn u x'għandru l-Vanġelu, għandek bżonn il-sin. Walla tagħna l-equipment kollu li għandna bżonn. Issa ħankunu mħajmin. Jekk jien ngħid imma ma nistax inxanda jekk ma jkollix it-tali u t-tali. Għandna diġà. Alla mhuwiex qed jgħidilna nagħmlu xi ħaġa possibbli. Tagħna l-equipment, forniena dak li għandna bżonn fiżikament. It-tieni ħaġa, mentalment ukoll. Mentalment, xi ħaġa importanti, forsi tikkażet importanti għaliex. Għaliex meta inti ħatibda tiftaħ ħalek waħx għandha Kristu. Dak li jkun se jiġi bil-protesti tiegħu, bil-kritika tiegħu u għandu ħafna mistoqsijiet, xi minnhom ġenwini, xi minnhom mhumiex. Inti tkun kapaċi twieġeb. U biex tkun kapaċi twieġeb, il-tweġiba mhix se tiġik mill-ajru kif jaħsbu xi wħud l-Ispiritu Santu jgħalmek dak il-ħin, trid tkun preparat. Trid tkun preparat. Pawl Timotju jgħidlu, kun ħaddiem tajjeb li tqassam il-kelma tal-Alla. U għallem dak li qed ngħidlek jiena. Mentalment, Pietru wkoll jgħidilna illi kunu dejjem imħejjija biex tagħtu raġuni għat-tama li hemm fikom. L-ewwel Pietru 3:15. Imħejjija mela jiena għamilt il-homework id-dar tgħallimt naf x'inhu l-Vanġelu qed nidra kif naqsmu ma' ħadd ieħor, naf x'għandi ngħid, naf x'm'għandix ngħid biex ma jdaħlunix fi sqaqien imma nibqa' fid-direzzjoni li nixtieq nolqot il-kuxjenza tiegħu, nindirizza l-qalb tiegħu dak li jkun, nurih il-vera bżonn tiegħu, mela mentalment irid inkun ippreparat. Ippreparat biex nagħti raġuni. Jekk xi ħadd jgħid li inti qed titkellem dwar il-ġenna u li inti ħatmur il-ġenna, din x'tustaġni tiegħek. Bliema dritt qed tajtek. U jiena rrid nurih li qed ngħidlek abbażi tal-ħidma mit-tmuma
ta' Kristu fuq is-salib. Fiżikament, mentalment, emozjonalment. Hawnhekk issa se nibdew nħossu l-għadma. Għax ħafna minna hawnhekk infallu. Ħafna minna forsi qraw kodba u jafu x'inhu l-Vanġelu x'mhux. Ma emozjonalment għadna lura. Is-soċjetà tagħna ma tħossx. Kemm issib nisibku? Forsi f'xi funeral. Ma emozjonalment magħluqin fina nfusna. Ġesu meta ra l-folol u ra il-folol imxerdin meta ħareġ mid-dajsa ra ħafna nies u kellu ħniena minnhom għax kienu qishom naċ minn ar-raj meta tħares l-Maltin. Naċ minn ar-raj, vera? Għandek nies li qegħdin jaqbdu ma' kull filosofija, qegħdin jippruvaw kollox, qegħdin jisperimentaw b'kollox, kull iżmu li hawn fid-dinja qegħdin iduquh. U ma naċ minn ar-raj. Ma jfux fejn sejrin u Ġesu tħassarhom. Kellu ħnija minnhom. U x'għamel imma? B'dan is-sentiment ta' kumpassjoni lejn nies. Marku kompli jgħidilna beda jgħallimhom ħafna ħwejjeġ, dik hija l-soluzzjoni. Jekk aħna verament nemnu il-bniedem huwa mbijat minn Alla, taħt l-għadab ta' Alla, taħt is-saħta tal-liġi miksura ta' Alla, u għad-destinat għall-infern jekk jibqa' f'dik il-kondizzjoni blandiema tiegħu. X'ħajkollok f'qalbek għal dak il-bniedem? Kumpassjoni, jaħasra, miskin, jeħtieġ jekk ma ngħidlux jien min ħajajdlu. Il-kumpassjoni l-ħniena. Emozjonalment nkunu preparati wkoll. Pawl qal jien għandi qali u biki kontinwu f'qalbi għal Lut. U ma Lut bħali ma rfuħx il-Messija kien dispjaċut immensament għalihom. Fit-tieni tal-Korintin jgħid li jekk l-Evanġelu tagħna huwa mistur, jekk huwa moħbi, u moħbi għal dawk li huma mitlufin. Meta għandek bniedem mitluf. Kif inhu dal-bniedem? Hija l-kbir. Meta kien żgħir siefer ma' Mazzija, Sqallija. U Katania intilfilha. U qed idur f'Katania daqsxejn ta' ġuvnot. Ma għandux idea jaf li hu mitluf. Kelli t-sija Martina ma nafsa minna, ħabbi l-istudenti l-oħra ma nafsa minnhom waħdu f'ġo Katania. Ħassu ħajġednen. Minn hekk jerġa' huwa meta tkun mitluf ma tafx li mitluf. In-nies ta' barra huma mitlufin u ma jafux li huma mitlufin. Li tkun mitluf għall-inqas qed tipprova tagħmel xi ħaġa. Għall-inqas qed tieħu xi azzjoni, għall-inqas qed tipprova tfittex, qed tipprova tistaqsi xil-pulizija jew xi ħadd fejn it-triq, fejn suppost immur. Meta għandek bniedem illi ma jafx li mitluf u di fatti hu mitluf. Dik sitwazzjoni traġika u sitwazzjoni tal-biki. Għalhekk l-Apostlu Pawlu li kien predikatur tal-prima klassi u kien kapaċi jirraġuna, u kien kapaċi jindirizza il-moħħ, kien kapaċi wkoll jindirizza l-kuxjenza, kien kapaċi jindirizza l-qalb. Fit-tieni tal-Korintin meta qed jitkellem fuq dawn l-affarijiet. Għalilhom kapitlu 5 vers 14 jgħidulhom l-imħabba ta' Kristu trossna biex nemmnu dan. Timbuttana, iġġelna nemmnu dan li l-wieħed miet għal kulħadd mela kulħadd miet. U dak li miet għal kulħadd u li miet għal kulħadd biex dawk li jgħixu ma jgħixux aktar għal infushom. Pawlu kien jaf illi jekk ma tkunx l-imħabba ta' Kristu illi timbuttaħ il-qudiem ma kienx tagħmel. Però innutaw kif kien ixanda l-Evanġelu Pawlu. Vers 20 jgħid aħna ambaxxaturi ta' Kristu. Qisu Alla qiegħed jitlobkom bil-ħniena, jew kelma żied preċiża qed jimplorakom, qed jittallab magħkom. Nitolbukom xi Kristu tħabbu mal-Alla. Pawl ma kellux dik l-attitudni, issa jiena x'għandartilkom issa għamlu intom u jista' niġi naqgħu nqum minnkom, mhux hekk tgħid. Ta' Pawlu evanġeliżmu ġenwin. U evanġeliżmu ħieġ mill-qalb għal qalb dak li jkun. Jimpurtaħ, iħobb lill-bniedem. Għadha dak iż-żmien
Meta aħna konna nħarsu lejn nies oħra li bħal kieku le, mhumiex l-edewa tagħna. Jekk iridu jkunu huma l-edewa dispeċini għalihom. Jien mhix l-għadu tagħhom. Qed nipprova nagħmilhom favur, qed waslilhom. Anke ċerta emozzjoni għala le. Fiżikament, mentalment, emozjonalment, l-aktar waħda importanti spiritwalment. Tkun preparat spiritwalment. U ċoħe, fejn Pietru jgħid illi nkunu mħejja biex nagħtu raġuni meta tkun preparat intellettwalment ukoll. Tkun studjajt, tkun rajt l-iskrittura, taf xi tajt u kollox. Pietru jkompli jgħid fl-istess diskors tiegħu. Għamlu dan bil-ħlewwa u bil-biża. Bil-ħlewwa u bil-biża. U qisu lkolkom kuxjenza tajba biex meta jgħajrukom bħala nies li tagħmlu d-deni jistħu dawk li qassu fuq l-imġiba tajba tagħkom fi Kristu. Jekk aħna nippruvaw ħanilħu lin-nies meta ħajti hija mħarbta, imbeda minn Alla, kif smajna dalodu wkoll delinkwenti mill-attendenza tal-Knisja, m'iniex involut, imbagħad ħammu niftaħ ħalqi favur Kristu. Spiritualment, inti fallut. Aħja ma titkellem xejn. Għax taqta impressjoni aħjar. Ok, ħammorru fiżikament, ħankun preparat mentalment, ħanitlob il-Alla biex iqan qalbi f'imħabba ġenwina għal dawn in-nies ta' madwari, ma spiritualment, rrid nkun ħaġa waħda malla. Nkun qed namma ta' tiddell tal-omnipotenti, jekk ta' bilħaq irrid illi l-evanġeliżmu tiegħi ikun għal palla. F'kelma waħda nkunu mimlijin bl-Ispiritu Santu, mimlijin imbuttati minnu, motivati minnu. Ħansaqsik forsi hemm bżonn tibdel l-atteġġjament tiegħek kif tħares lejn sit il-ħsad. Sit il-ħsad Alla l-missier. Ġesu seħlu sit il-ħsad. Itolbu mela sit il-ħsad biex jibgħat aktar ħaddiema fil-ħsad tiegħu. Kif qed tħares lejn Alla l-missier? Forsi kif ħarsu leħ il-pagani u ċo in-nies kontemporanji tagħna llum il-ġurnata, li finalment dak huwa qisu nannu benin, nannu twajjeb illi finalment kulħadd ħajnġabar fil-ġenna tiegħu, għax ma ħajsogra jibgħat il-ħadd l-infern, mhux hekk? Biex jaqla dak il-kritika kollha li jibgħat in-nies l-infern. Kif qed tħares lejn sit il-ħsad? Kif? Bħala Alla illi huwa bla sinsla? Jew Alla li huwa ħallef ġust u jagħti lil kulħadd skont emilu. Kif qed tħares lejn il-Knisja? Jekk inti tittilħaq lill-poplu, lin-nies. Ġesu bat lill-dixxipli tiegħu f'daqqa, flimkien. Ma nistax nagħmel x-xogħol waħdi. Jisni xi lone wolf li nagħmel ir-ritu li fettilli. Il-Bibja tiddeskrivina bħala armata, bħala ġisem, ta' kollu smajnih dalodu. Għax kollox jorbot flimkien. Kif qed tħares ukoll lejn il-proxmu tiegħek? Kif qed tħares lejh? Bħala xi ħadd illi fenna fjena huwa kontrik, jista' jkun, però da parti tiegħi staqs kemm jiġi minni jaħa ngħix fis-slima kulħadd. U jekk huma jagħmlu lid-den ħampattilhom bil-ġid. Għaliex, għax dak huwa l-prinċipju, tintrabaħx bil-ħażen immirbaħ il-ħażen beda, jekk jgħajruni nberikhom. Jekk huma jippersegwitawni nitlob għalihom. Qabel, x'hemm aħjar minn hekk? Kif qed tħarsu ukoll lejk innifsek? Qed tgħid forsi jiena issa maħfur, jiena emmint il-Vanġelu, ma nista' ħobżi maħbus, żejti fil-kous, x'għandi bżonn iżjed? Ġesu jagħtina sfida qawwija. Għala oriġinalment lin-nies ikun jafu x'inhu l-ħsad meta tiżra fil-bidu tas-sajf u mbagħad jgħaddu 4 xhur u taf li jkun hemm il-ħsad. Tajjeb aħna forsi dan irridu niċċaraw flimkien. Fi Ġwanni 4 vers 35 ma tgħidux intom għad baqa' 4 xhur u mbagħad jiġi l-ħsad. Ara jien ngħidilkom erfgħu għajnejkom. U ħarsu l-li għax diġà huma bojot għal-ħasda. Il-qamħ jikber aħdar
Mbagħad bdejn xafu jsir saffran kważi jibjat, meta mbagħad jibjat, jiġifieri da sar murata, mu jidħol Ġesu qed jgħid għax tistenna, tgħidx 4 xhur oħra, issa illum il-ġurnata, illum huwa l-bżonn. Jkompli jgħidilna dak li jaħseb jieħu l-ħlas u jiġbor il-frott tal-ħajta dejjem biex sew dak li jiżra u kemm dak li jaħsad jifirħu flimkien għal darb'oħra sforz komunitarju, sforz flimkien. Meta konvertejt jien, sibt ħafna vantaġġi lesti għaliex? Għax il-Kristjanità qabli kien jimportom minni. Għavolu kont għad ma twelidx, għavolu kienu għadhom ma iltaqgħux mija, ma kienux jafu bija. Sibt il-Bibja bil-Malti lesta. Kemm niftaħu naqra. X'waħda din? Wieħed jiżra u liħor jaħsad. U llum jerġa' sibna affarijiet jew qegħdin nagħtu affarijiet illi dawk li ġejjin warajna suppost ħajkomplu dal-proċess. Illi nirbħu il-pajjiżna bl-Evanġelju. Ċertament Kristu waħdu kapaċi jsalva d-dinja, taqblu miegħi? Waħdu huwa l-omnipotenti u Alla Suprem kapaċi jsalva d-dinja waħdu, ma Kristu għażel li ma jsalvajix waħdu. Kristu li tjatina illi nitlu fil-ferħ tiegħu, nitlu parteċipi miegħu f'dan il-mandat, din il-biċċa xogħol. Bħalma missier batlili qed nibatlilkom. Mela, ċertament il-rikonċiljazzjoni u waħdu wetta, Lut 1:3, u waħdu u l-purifikazzjoni għal dnubietna. L-ewwel Petru 2:24, u stess refa' dnubietna f'ġismu fuq l-għoda biex aħna mejtin għad-dnub ngħixu għall-ġustizzja. Bil-ġried tiegħu. Ġifieri aħna ma nagħmlu xejn u għamel kollox il-fidwa hija lesta hija mitmuma kemm nirċevuha. Kemm nirċevuha imma irid tkun taf biha. Xi ħadd qallek. Xi ħadd kien jimpurtaw ġie u xandallek il-Vanġelu bil-mod kif kien jafu. Is-sinti tgħaddih l-ħadd ieħor. Hija katina ma taqtax. Pawlu jgħid il-Timotju dak il-ħweġ li inti tallimt minn għandi fil-preżenza ta' ħafna xhieda, għaddihom lin-nies fidili oħra biex huma mbagħad ikunu kapaċi jgħalmu l-ħadd ieħor ukoll. Dak li intallimt ma' ħadd ieħor tngħaddih ħadd ieħor biex ħadd ieħor mbagħad jikkonverti jerġa' jgħaddih l-ħadd ieħor. U ċ-ċirku dejjem twessa' u l-Knisja s-salta ta' Kristu dejjem qed tinbena fuq l-art. Hekk qed jiġri dik il-blata, dik il-ġebla li kisret l-istatwa tad-deb fidda bronz u ħadid. U qed tikber u timla l-art kollha, hekk qed jiġri. Għaliex m'għandix inkun jiena kontributur għal dan il-proċess. Alla qed jagħtini din l-opportunità tad-deb. Din l-opportunità li hu qed jgħid ħadd jippremjani għalija. Mela Kristu kapaċi jsalva d-dinja waħdu, imma għażel li ma jsalvajix waħdu. Għażel li jsalva permezz ta' nies li diġà esperjenzjaw il-ferħ tas-salvazzjoni. Tajdu meta da jibdew jgħidu li nas Trump u jaqalaw li u tal-affarijiet kollha. Ejja ma nkunu sentimentali hawnhekk. Nkunu b'saqajna mal-artu realistiċi. Vera meta n-nies iduru kontrik ma tux biċi. Per bil-fid imbagħad tajt jiena għandi raġun nifraħ hawnhekk. Għandi raġun nifraħ. Ġesu għedt illi il-premju ħajkun kbir għalja fis-smawiet. U allura meta tlissen il-verità evanġelika, meta tajda kif inhi. Meta titkellem dwar infernu ġenna, dwar il-bniedem kontabli lejn Alla. Alla tagħna l-liġi tiegħu, dik il-liġi ksirnija fil-ment. Qed nuru ingratitudni Alla issa qed isejħilna għall-indiema il għaliex u fi Kristu qarribna lejh. Jeħtieġ però kif jemnu fih jekk ħadd ma jxandrilhom u kif ixandru bikunux mibawtin. Bħalmu miktub kemm huma sbieħ riġlejn ta' dawk li jxandru l-Evanġelju tas-Slim. Illejla qabel torqod iċċekkja xejn riġlejk u għaraw misbieħ jew le. Għax ħafna nies jiċċekkjaw il-ġmiel tar-riġlejn. Forsi mix-xejp jew mill-kulur. Meta xandar il-verità evanġelika ma tkunx bigot, ma tkunx ignorant,
Ma tkunx nieqes mill-imħabba lejn il-proxmu. Għall-kuntrarju, jekk inti tobgħod il-proxmu tiegħek, ngħidlek x'tagħmel. Tobgħod lil xi ħadd, ħallih kif inhu, tkellmu xejn. U jmur l-infern. Daqshekk sempliċi. Naf li smajt minn għandek u minn għand l-oħra u minn għand l-ieħor kultant u tant, imma dawk li qatt ma semgħu, jiena skont l-iskrittura tiegħi tgħid li dawk jintilfu. Dawk jintilfu. Għaliex, għax Alla jiġġudika lil kull bniedem skont emilu għaw xi persuna illi ma samax l-Evanġelju u għax ħajja perfetta, dak fil-każ imur il-ġenna. Ma mawx minn dawk it-tip ta' nies. U vera wkoll illi Alla skont id-dawl li tak jiġġudikat skont il-grat ta' dawl li tak. Ma kulħadd huwa ħati quddiem Alla. Kulħadd. Li kieku il-bnedmin sew salvaw mingħajr ma jisimgħu jennu l-Vanġelu, il-fatt li Ġesu għalilna morru x'għandu l-Vanġelu kull maħluq, min jemmen li tagħmel ikun salvat u min ma jemminx ikun ikkundannat, hija l-ikbar gidba u l-ikbar ingann. Skużawni. Imma jiena nemmen Ġesu Kristu. Il-fatt li bagħatna nxandru jfisser li hemm dinja mitlufa barra. Hemm dinja mitlufa illi jeħtieġ illi aħna nurruha li tinsab fil-triq il-wiesa, il-triq il-popolari u jeħtieġ illi jibdlu d-direzzjoni. Forsi tal-għodu stess tlabt il-missiera. Tiġi saltnatek. Xi dritt għandek tajt lill-Alla biex jimmanifesta s-saltna eterna tiegħu? Min ma tkun lest tgħidu hawn jiena batili. Min ma tkun lest li tkun ħaddiem għas-saltna tiegħu. Min x'imkien tibda. Jekk forsi ġabdejt kapaċi ssaħħaħ ukoll l-impenn tiegħek. Però ejjew ninkoraġġixxu xulxin. Ħana ngħid il-missjoni tagħna mhix impossibbli. Mhix impossibbli. Li kieku kulħadd fejn joqgħod hawn forsi nies mill-Mellieħa minn San Pawl il-Baħar, miż-Żejtun, li kieku kulħadd jevanġelizza dik ir-roqa tiegħu, għalfejn jien ħalluha għandi nitlaq il-Mellieħa biex inkellem in-nies u nqasmilhom il-fuljetti fid-djar tagħhom. Għaliex? Meta hemm diġà nies Kristjani fil-Mellieħa li kapaċi jagħmlu dik il-parti tal-vinja tal-mulej, dik il-parti tal-għalqa. Ifisser li hemm Kristjani li mhumiex impenjati f'dan ix-xogħol. Ejjew kulħadd jagħti s-sem tiegħu, meta Alla jara rrieda tajba jiena nemmen li Alla kapaċi jbierek. U Alla kapaċi jbierek fejn forsi s'issa ma rajniex dawk ir-riżultati. L-Evanġelu kienu għadu l-qawwa tal-Alla għas-salvazzjoni. U fuq dan iridu naġixxu. Missiena li tifsmewiet. Roddu lek ħajr li inti fi żmien waqqat battilna lil xi ħadd jew xi ħud li kellmuna u bil-paċenza kollha spjegawna u għalkemm aħna forsi ċħadna u iddibattejna ma baqgħu jfehmuna sakemm bl-ispirtu tiegħek aħna konna konvinti fil-qalb tagħna li iva dinja triq u jaqblinna nimxu fiha. U għalhekk nitolbuk mulej biex issa aħna wkoll nkunu imqanqla fil-qlub tagħna u narfu inwasslu skont l-abilità li inti tajtna u skont il-qies tal-fidi li inti tajtna. Inwasslu dil-bxara tajba lil ħadd ieħor. Aħna nafu mulej li inti s-Sultan Suprem kapaċi tkisser l-oppożizzjoni, kapaċi tkisser kull ma jeħodha kontra Kristu, u nitolbuk għalhekk mulej biex ta' bilħaq nkun nafu xi ġifieri li nirfsu fuq l-ekireb u l-iskorpjuni tal-art u li nieqfu fuq dik il-vittorja illi għalalna Sidna Ġesu Kristu bid-demm u bl-irxox glorjuż tiegħu. Għanqalna mulej għatina li nkunu f'unità maħutna l-oħra
sabiex il-koll flimkien naħdmu għall-avvanz tas-saltna tiegħek pajjiżna. Natolbu għall-glorja tiegħek stess.